Mit-telefonati li daħlu fuq il-linja 138-2799 kienu jaqgħu taħt l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, u 842 taħt l-Awtorità tas-Saħħa u Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol, l-OHSA. Il-Kap Eżekuttiv tas-Servizz.gov Massimo Vella qal li l-iktar ilmenti u rapporti komuni li jaqgħu taħt il-BCA kienu dwar trapp oħxon minn siti ta' kostruzzjoni u f'każijiet anke konsenturi fid-djar tagħhom, rapporti ta' siti li mhux jimxu mal-protokoll tal-BCA u mistoqsijiet dwar permessi. Minħa l-oħra, telefonati l-iktar komuni dwar is-saħħa u s-sigurtà kienu li jirrapportaw ħaddiema f'siti tal-kostruzzjoni li ma kinux qed jimxu mal-miżuri tas-saħħa u s-sigurtà, fosthom ma kellhomx il-biss protettiv u rapporti ta' inċidenti fuq il-post tax-xogħol. Is-Sur Vella qal lil TVM News li s-servizz tal-periti u l-avukati wkoll qabad ritmu tajjeb fit 3 ġimgħat. Diġà kellna 81 każ fejn nistalbu l-support tekniku ta' avukati jew perit. L-utent kellu bżonn għajnuna teknika ta' avukati jew perit, allura il-każ ma kienx biss li għamel telefonata, għamel mistoqsija ġenerika, iżda kellu bżonn iktar parir tekniku u allura dal-parir tekniku ġimoti mill-entitajiet rispettivi. Tkellimna mal-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni BCA, Rodrik Bonnici, li spjega x'jiġri min-naħa tal-BCA la darba din jaslilha rapport li jkun daħal mill-linja 138. Meta jidħol ir-rapport min-naħa tal-138 nirċievu n-notifika permezz ta' email, ovvjament skont is-section xi tkun, ġifieri għandna 5 dipartimenti prinċipali, hemmhekk il-persuni inkarigati minn dik is-sezzjoni jieħdu l-azzjoni neċessarja u la darba, per eżempju, jekk għandek sitwazzjoni ta' nfurzar, jinbagħat l-enforcement officer on-site jara n-nuqqas x'inhu, jiġi l-offiċju, jagħmel rapport min-naħa tiegħu u minn hemmhekk nagħtu feedback lura l-138. Fl-istess ħin, aħna dejjem nitolbu wkoll li l-binijiet taħdejhom ġifieri tal-ġirien huma structurally safe, jiġifieri m'hemmx periklu. Jekk naraw każijiet li hemm il-periklu, ġieli kellna każi li ħreġna nies il barra, ovvjament kien hemm akkomodazzjoni alternattiva u rajna li dawn ikunu covered. Il-Perit Bonnici qal li bis-servizz tal-138 qed jinqabdu iktar nies mill-quta mix-xogħol tal-kostruzzjoni. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tas-Saħħa u Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol Josiane Kutajjar qalet li fl-ewwel xahar tal-138 daħlu 500 telefonata għall-OHSA u 100 minnhom kienu jitolbu li l-awtorità tagħmel spezzjoni. Minn hemm imbagħad ħarġu ċerta ordnijiet, kien hemm anke stop orders fejn aħna nwaqfu x-xogħol speċjalment b'siti ta' kostruzzjoni, kien hemm postijiet oħra fejn aħna nkunu qed nagħtu rakkomandazzjonijiet ta' kif itejbu l-aspett tar-risk assessment tagħhom għax inti fuq kull post tax-xogħol il-ħaddiem irid jiġu protett b'dak li ngħidulu risk assessment, ġifieri min jimpjegah il-prinċipal irid ikun għamel dan l-analiżi ta' x'inhuma dawk ir-riski għas-saħħa l-ħaddiema tiegħu u jkun ħa miżuri biex jimmitighom. Dr. Kutajjar komplittajt li r-responsabilità tal-OHSA hi s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema kollha kemm f'entitajiet pubbliċi u wkoll privati u wkoll dawk li jaħdmu mid-dar. Iddeskriviet il-linja 138 bħala rabta diretta bejn il-ħaddiema u l-OHSA.